Awkom għal program ieħor Mr. Fisherman. Il-program tal-lum, is-sajda li ħanamlu ġiet meħuda fil-porta Porto Maso u anke fl-imsida fejn hemmhekk se jintaraw s-sajda eċċellenti għall-ħuta hekk imsejħa l-mulet. Dallu mil-ġurnata biex ma jkunx fih frakku biex da jista' jinżel trap-trapu. Ikun imqatta' fejn. U l-ħobs minnu nnifsu jkollu daqsxejn żejt ukoll. Il-mulet jħobbu ħobs. Qed nara kif taħġiex boros ħadd ħallat. Ejja, importanti mbagħad nagħmlu minn dan. Dan huwa pastura bażi fih ħafna ġoban. Riħa tajba ħafna ġifieri effiċjenti ħafna. Aħna jien meta kont niġi hawn-imsida konna nagħmlu l-alf tagħna bil-ħobs u bil-biċċiet tal-laħam u ġoħon insomma. Illum x'taħseb li jagħmel differenza kbira dan? Dan minn dak tip ta' alf għall-alf li konna nużaw. Meta biex niftemu kienu ħafna mulet, li taqbad ħafna mulet. Ifimni, qabel mulet kien differenti. Qisu iktar madda żmien u tliet iktar tgħallem. Dan li għandu tajjeb li ssibu preparat lest mhux trid toqgħod qishekk tfarrak inti, fin ħafna niftaraħ jagħmel daħna sabiħa ġol-baħar. Daħna mhux jibqalek ballu fil-ħieħ. U llum naħseb ma tantx kurrent. D'interessanti tal-ballun fil-qiegħ. Hemm sajdiet tal-mulet xorta. Li tarhom iwaddmu ballun fil-qiegħ. Speċjalment forsi meta jkun hemm il-kurrent importanti jiena meta ġieli. Jiena dak kulħadd għandu l-metodu tiegħu. Jiena moħħi jgħid li meta jkun hemm il-kurrent għamlu daqsxejn ballun ieħbes. Naħseb jibqa' fil-qiegħ eżatt. Jibda jinħal daqsxejn fil-qiegħ, dejjem trid terġa' tagħlef daqsxejn fil-wiċċ waqt li tkun qed tista' jiġifieri biex jinġel dik id-daħna, imma l-blalen fil-qiegħ importanti. Speċjalment fil-baħar ikun fond. Daw il-pakketti li għandhom vantaġġ ukoll Nels li il-formaġġo jagħmlulu amino acid. Amino acid hija kimika li ma kienx tintuża fl-antik. L-iġġa l-ħut jaqbdu ħafna ħafna ġol. Jekk tidħol fl-ingredjenti tagħhom daw għandhom il-liżin ukoll. Il-liżin hija dik li tissemmi inti. Il-liżin qabdu l-ġuħ u jiġi jiqma ġej jiġifieri l-ħut għalih. Veru perżentaġġ żgħir, imma jkunx fih ħafna xi minn għalija 2%. Imma taħdem ħafna għalik. Għax issa biex ta' dal-alf li meta jfittex biex jiekol il-mulet se jiekol full iskax. Da mhux se jsib xejn bażikament. Daħna. Daħna u ħaġġennu biex ovvjament ikun jixtieq jiekol. Naħseb meta konna nagħmlu l-alf li konna nagħmlu fl-antik.
kien jispiċċa ħafna drabi kien jiġba wkoll fuq l-alf. Ekko, ekko, xi l-ħobs jibqa' frak, jiġi qisu farka kien jibda neżel ġol baħar. Orrejta, klessi. Kif tara? Umdus, iktar milli, iktar milli xismu. Emmel li umdus, memx għalfejn ikun mifquq bħalma nifqgħu. Għax il-ballun xorta jsir araħ tal-alf. Imbagħad araħ malli jisma' l-ilma dak. Jinfeta, jinfeta. Jien nippreferixxi nagħmlu daqs hekk tal-alf. Dak il-ballun isu hekk. Taraħ ġifier ma daqqa dak anke mal-baħar. Jitlaq mill-ewwel. U jinfeta. Jekk tara? Nipprovaw biċċa u jekk tara. Jinżel jitlaq il-wiċċ. L-iktar ħaġa importanti li meta mmorru l-istadu l-ewwel nalfu u mbagħad nibdew nippreparaw biex ikollu ċans jaħdem l-alf. Jiġifieri nwaddbu l-alf. Narmaw bil-kwiet u hekk perswas li hemm percentaġġ kbir li meta titfa' jkun hemm diġà il-ħut qed jistenna l-lixkan iżla. Issa se nkomplu narmaw ħalli nagħtu bidu għal din is-sajda tal-mulet. Per eżempju l-mulet illum il-ġurnata kważi sar impossibbli taqdu mingħajr alf. Ġifieri l-alf hija l-ewwel ħaġa fatturi importanti ħafna li bil-fors tittam. Li tittinvesti wkoll li inti jkollok alf tajjeb. Xiex li f'se nużaw nel 14? Jiena ħammura 12 tal-lum. Fimni fil-rukkella għandi 20. Ġili narma u jena. Jiena peress li se nistaqqa sba fissa 12 ikun daqsxejn. Le, tajjeb naħseb tipu jkun 14. 14 u ħafna jew. Peress li ovvjament mhux se jkolli r-rukkell ir-rukkell jikkompensa. Ejja, ejja. Meta inti ma jkollok qasba fissa tittaħseb titli ma tistax tibqa' nieżel ħafna. Fil-ħuqija bħal-qasba tar-rukkell. Qasba tar-rukkell hemm ir-ruq għandek ir-rukkell se jikkompensa u tista' tuġġieli. Qasba tal-idej għandek il-bendjatura tal-qasba u ma jkollokx fejn iktar. U anke kif tara kif hemm il-baħar illum. Il-baħar hemm ruħar ilha dardira. Li fil-fatt eħen kumment importanti, kumment importanti, fattur importanti. Huwa li tipprova tara il-post fejn se tistat u anka l-istat tal-baħar kif ikun. Għax jiena l-mulett. Jiena nemmen ċertu pereżempju ċertu drabi meta tmur għall-mulett. U ma jmissekx tipprova tfittex il-fatturi. Għaliex inti dik il-ġurnata ma jmissekx. Illum suppost għandna ċans tajjeb għaliex il-baħar ikkalma wara. Klettim mal-temp jiena llum is-sorprendini kif ikkalma l-baħar u allura għandu daqsxejn dik id-dardira tal-maltemp. Jiena hawnhekk qed nagħmel il-ħolqa. Il-ħolqa biex inqabbad fuq tal-ferħ. Din hija sistema tajba ħafna għaliex ma tidħolx swivel u hekk tkun il-lokjajt. Ixlif.
semmilkom, illum se jitkellmu fuq ir-rieħ. Ir-rieħ fil-fatt x'inhu? Ir-rieħ huwa il-movement ta' arja minn post għall-ieħor. U ġeneralment tiġri meta għandek post fejn dik il-pressjoni tal-arja hija iktar għolja minn post ieħor u l-arja timxi minn dan il-post ta' pressjoni għolja lejn pressjoni baxxa. Ir-rieħ huwa fuq skali differenti, jista' jkollok fuq skala lokali fejn ikollok ziffa ħafifa, speċjalment dak li nseħħulhom aħna ziffa minn fuq il-baħar, jew kellha ziffa tal-art. U wkoll nistgħu nitkellmu fuq rieħ li huwa globali li jdur madwar id-dinja. Meta nitkellmu fuq ir-rieħ hawnhekk aħna speċjalment fuq Malta nistgħu nitkellmu fuq l-iktar ir-rieħ komuni. U l-iktar rieħ komuni fuq il-Gżejjer Maltin huwa il-Majjistrali qed naraw minn fuq din iċ-chart. Għandna l-iktar rieħ qawwi u ta' il-direzzjoni komuni huwa il-Majjistral waraj. Naraw li l-iktar rieħ komuni huwa mill-Xlokk. L-inqas rieħ li konna fuq il-Gżejjer Maltin huwa mit-Tramuntana. Meta konna rieħ mit-Tramuntana ftit li xejn idum, għax mara jdur jew lejn il-Majjistrali jew kellha lejn il-Gallu. U dan huwa minħabba l-effett ta' sqallija. Għaliex sqallija għandha l-effett li tixxil jana jew kellha tilqana mit-Tramuntana. Dan huwa tajb ħafna għalina speċjalment fix-xitwa meta rieħ mit-tramuntana ġemmen tkun kisin ħafna u minħabba fejn iduru jew mit-tramuntana kellhom il-grigal jgħaddmu fuq il-baħar li jkun xi ftit ta' sħun, anzi ħafna jkun ħafna ta' sħun mill-art u b'hekk jisħon u l-kurrent fuq il-Gżejjer Maltin ma jkunux daqshekk is-ħin. L-arja jew ir-rieħ li jgħaddi minn fuq il-Gżejjer Maltin kif nafu biċċa kbira minnu jgħaddi minn fuq il-baħar. Il-baħar fi xitwa l-inna tkun tajjeb ħafna l-inna l-ixlajja tkun iktar sħuna u bekk waħda minn raġunijiet li għaliex fuq il-Gżejjer Maltin rari ħafna jew kellha probablement qatt ma għamel borra. Issa l-ġimgħa d-dieħla se nitkellmu aktar fuq ir-rieħ. Insemmi. Sistema li ħannu zaħijena ħannu nejdu la bil-fis fattara namlu dil-bicċa xlif jessa maħħajħa l-sifruna għek bil-fis il-kelma ġibek taħġi fili għax kif fattara dil-bicċa xlif titlaw tinżel l-sifrun tistat l-abbejn biħ fejtrit li għandek tajjeb differenti minn running float dil-sistema hija li meta taħt id-daqqa għanti fuq il-ħuta id-daqqa ħtiġi mill-ewel fuq il-sifrun mandekx dik il-ġibbet u għadjim ġibbet minn ġo running float hija effiċjenti iktar, speċjalment meta jkun ir-rieħ. Dak xi taħdem aħjar. Eħe, is-sistema tal-fis minn running float forsi li inti meta tlekkem se jkun dirett iktar malajr. Is-sufrun jilha fattur importanti, speċjalment meta jkun ir-rieħ, importanti ma jkollok sufrun kbir. Li jaħkmu ħafna rriħ, għax tispiċċani l-bellu miexi, u l-mulet ma tanċi mis, meta jkun nċlif miexi. L-lum nistaw nużaw l-ridi, ta' di firri, tifnu t-tent. Tista' tuża l-imsufru n-trit. Għan uża da' daċċej wejtit, biex nkun nistaw nitfa daċċej faċli, jek ma jmis nixaw, jek ma għana, kollok daċċej tafal barra. Għan iprofa bittu grem sillum jena. Sufrun għal-mulet sabiħ li kun dejja, bħal dak kif ittara hemmhekk dejja, għax il-mulet ġili mhux joddoslok, jas kemm intik dik id-daqqa żgħira. Fil-fatt. Is-sajda meta tistat bil-fiss minn fuq dajsa huwa importanti li il-tul ta' xlif inħobb nagħmlu jiena daqsxejn qasir. Ir-raġuni li b'daqsxejn qasir meta tkun ġej b'ħuta
ittik iċċans li tikkopja faċilment u ma tkunx qed kabar il-qasba li inti tibqa' tolli tolli u iċċekken iċċans li l-qasba tibbendja. Daw il-sufruni kif qed naraw daħħanna huma sempliċi ħafna. Daħħanna x-xlief ġol-ħolqa se ndaħlu x-xlief ġo dan il-pipe tas-silikon u ndaħlu s-sufrun ġo l-pipe tas-silikon u dak sejżhom is-sufrun. Qed tara kienna se nitlaq is-sufrun huwa ppreparat għas-sajda. Issa semmi l-mulet, l-lum il-ġurnata, għaw ċompu kol apposta. Dak ċomp rani, jaħdem tajjeb ħafna. Jena għan uża sufrun ta' 2 grams, li jiflaħ 2 grams ċomba. Issa biex namillu ċomba rani, di taħdem tajjeb ħafna x. Met inti ta' fas il-ċomba, ma jkollokx ħafna ċomp maħus. Kollox ħafna stress u xxir peress li jkun irrieħ. Dikka tiġi running iċ-ċomba, imbagħad nagħmlu l-aspiċċot żgħira hawnhekk biex taħbad magħha. Il-ħaġa importanti wkoll kif qed tara hawnhekk miċ-ċomba għas-sunnara għaw jisu nofs metru. Dik importanti biex iċ-ċomba ma tkollekx ġol-ħobs x'inti tkun qed tistat. Dik id-distanza naqa' kritika wkoll. Jien nħobb inxarrab ftit ix-xlief se nużaw sunnara 14 daqsxejn żgħira li dejja ma sunnara tajba wkoll għall-farka. Illum se nistgħu b'ġiex tipi ta' l-ixka wkoll se nużaw il-pastella u se nużaw il-pastella u se nużaw il-farka. Ġiex tip ta' l-ixka anke hemm tipi uħor huwa li huwa l-ħobż. Iżda ddeċidejna jiena u Nels innużaw dal-ġiex tipi ta' ħobż illum. Niftħu l-farka, issa l-farka importanti tipprepara ġurnata qabel biex tiġi dak it-tip. Importanti tagħmilha ġurnata qabel u tqiegħda daqsxejn fil-friġġ. Llum il-ġurnata sar ikun hawn farka lesta, ħobż lest ikollu daqsxejn żejt miegħu, hija tajba immens.
Ġemma ħan nispjegalkom. Fuq il-parti ta' qoddim, ġifieri il-parti ta' qoddim biex ngħidula ngħidula forid. Ngħidula d-dekk aħna. Bħalma tiġi spjegajt. Daw il-kuluri li qed taraw hawn, daw. Huma il-kulur tal-injam naturali. Ġifieri il-kuluri li fiha din huma mill-kulur tal-injam. Dawn l-istrixxi li qed taraw hawnhekk. Dak huma tik għaw dan huwa tik u daw l-istrixxi l-bojot li huma li għadna huma Kanada. Dawk huma kollox solid, mhux filler, huma kollha solid. Peress li d-dekk tagħha magħmula bit-tont hekk li bl-Ingliżi jgħidu li camber. I għandha d-dekk niżla l-isfel ukoll għax hija magħmula sport boat. It-fassila biex iġġib daw ir-rigi parallel, rigi dritti u daw jaqblu magħhom eżatt bħalma qed taraw hawnhekk. Pereżempju qed taraw da jaqbel ma' da. Jew da jaqbel ma' dan eżatt. Però hawn daw jifridhom. Fija biċċa xogħol tfassila enormi li titfassal qabel. Hawnhekk bħalma qed taraw ix-xogħol mhux miżjud. Imma maħruġ kollu minnhom fih. Jiġifieri biex nispjega ruħi. Dan l-injam li hawn hawnhekk jifforma ruħu jibqa' ħireġ parti mill-bowt stess, jiġifieri din mhijiex barranija, infassla u maħżuża parti biex tagħti x-xejb lill-bowt. U tina qiegħda bħala l-post tal-ankra ngħidu l-aħna. U bħalma qed taraw l-injam kollu magħmul hawnhekk magħmul il-gradinjal apposta biex meta jiqpressa tal-baħar meta hija titlaq mhux issib dik il-pressa hawnhekk imma jibqa' ħireġ biex tnaqqas il-pressure. Fil-fatt id-design li għamilt jien tagħha din huwa bħalmu hawnhekk għandha t-tfassila l-oħra wara. Issa barra minn hekk kaw. Qed naraw dan huwa l-kontroll tal-magna għandek kollox hawnhekk biex tittintja jiġri biex titla l-magna u biex tinżel hawnhekk għandek il-ċok u għandek iċ-ċaveta tas-sejġ tagħek. Bħalma qed naraw dad-dashboard huwa parti biċċa minn ta' karozza biex niftehmu. Però mbagħad ħloqtlu jiena l-partijiet biex komplejtu għax dina hekk taraw usa ħafna ġdid mill-karozza, però l-ambjent tagħha huwa qesu bħal ta' karozza. L-instruments li hawn hawnhekk huma kollha tal-magna li huma neċessarja ħafna. Però bniedem tajjeb li ma joqgħodx fuq dawk biss. Kultant bniedem jiċċekkja pereżempju jekk inti għandek il-pressjoni tal-ilma, iċ-checking tal-ilma. Kultant tajjeb li bniedem jiċċekkja jara wkoll bajneħ jekk l-ilma jkunx tiela, jew kwistjoni ta' żejt, jew nkella kwistjoni ta' refs, jew nkella kwistjoni ta'. No, huma affarijiet importanti fuq il-baħar li wieħed joħsieb li kollu affett biex anke meta jmur fuq il-baħar, kemm biex istat u kemm anke biex forsi jmur jom biex jieħu naqra pjaċir. Iserraħ rasu li jkollu kollox up to date, importanti. Huma parti mill-pleġer tal-ġurnata dak. Badna l-ewwel wieħed daq sabiħ. Is-sajda għal xi ġejna jiena l-iktar ħaġa importanti li laġejna għall-mulet li jekku speċi sibna l-ewwel wieħed.
kif qed taraw. Badna it-tielet mulet tagħna, tas-sajda tal-lum, jidher li huwa sabiħ ukoll, jidher li lill-alf kif tkellimna qed jagħmel xogħlu għaliex il-mulet ressaq nieħ u kif qed taraw ressaq malajr ferm. Dan huwa r-riżultat ta' alf tajjeb li jersaq daqshekk malajr il-mulet.
right. Well done. كيف عبط ها سنارا زايره شرطه تمام ديك سنارا احنا تمزاو الشول سنارا 14 12 مارو تو 14 مارو تو 14 شنو مولا تاع بس كل ديك الامبورطانت اللي ابتا بس الشوفا او تدخل جو ديك البارتي عملو نيلز انزار ما وياو ها نحسب لي كنا تسايدا صابي هافير ما ليش ما تجيش جاينا البادلة لا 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 اللي تكون تمر عليها او ينا الاكتار امبورتانت اللي تمر على ديك الهوتا اللي تستنى او فورسي بريتنديك يا ولا تاينا لو مو كلو او فورسي شي ما نجيش تمني جزار fajn jom l-ura. Iżda naħseb għandna sajda tajba, jinn nikkaltu l-em 5 kilo. Saħseb mel. Eh, nitċek jawħti. Saħseb għadda l-barra, da jgħila. Kienet sajda ferm sawiħa. مورنا طيب نيلز ومولات ويهت في البرا ده ما ميج انه طيب تجبري بدنا شلنا زومو كله هاي وكل المولات تدوم هفنا يجبري راح يكتب زاليه زومو جو البرا ده ودونا لك لا نيلز شخص نو نهدو اربا نهدو اربا باش نايدون يكونوا دقنا ده شيء جيش مولات كنا مهفنا ده المسلوط اهو انه Jien ċorta hemm maravigliana li jibqa' kollu ħaj. Ġol barrada. Huwa ferm importanti li bridem meta jmur jistatek jiġu barrada u anke forsi tnejn meta jkun qed jagħmel sajda kbira l-ħut jibqa' sabiħ ħafna. Anke x'inti ħdu d-dar inti sejra. Jibqa' preżentabbli ħafna, jibqa' sabiħ ħafna. Sabiħ ujt nagħdu friski. Nagħmlu sajda oħra nes. Il-riċetta tal-lum għad ibbaza fuq tuna u fuq swordfish. Mela, bħal ingredienti għanna tuna u swordfish kif diġa semmejt, mbagħad għanna ħjar, tadam, mango, larinċ, cardamom pods, stock syrup. L-ewwel ma nagħmlu l-istu l-marinade fejn nitfgħu l-ingredienti kollha flimkien insajru maħamma tiksa. Xin tiksaħ il-marinade, naqdu s-swordfish, il-pixi spat, u nitfawu ġo fieħ għall inqas at least to 12 hours. Naqbdu it-tuna, biċċa tuna żgħira, jisu 100 grams, nqattawha biċċi żgħar biex nagħmlu il-tuna u nimmarinawha.
liħa dibqarru, allura jiduq għattawa zejra ħafna. Xuna għattaw il-tuna, għattaw il-mango li stess jistaxħa, untuwa il-koriander. U namlu la il-lemon juice, u namlu on the side, mel-ħobżar, għatilħat istrija. Fl-istess ħin, il-listana għawarin segments fejn naqdu l-arinġa, nqattawa segments, u namlu fil-qiħta l-kupum, u nħallu għom istriju. Naqdu il-tadam fejn n-natfuħ, n-qaxruħ, n-użaw il-petals bis, il-qoċċa ta' barra. Il-ħjar namlu l-istess fejn n-qaxruħ, u namlu ħirqiq. Namlu għom l-istess isin. Nqattawa għom strippi, u għalli kunu l-istess biex nsajru għom. Dawħan sajru għan filmaw zukkor fejn ikun l-SDġa, nejdu l-osiri paħna, fejn nitfawlu kardom unġa fiħu kol, nsajru unħallu għam naqra ġofiħ. Nallu s-sirip, nitfaw it-tadam bil-jar, nħallu t-nej, nitfaw il-nar unħallu jistriħ. Emme kien ħallu jisir waħdu, nħabba li t-tadam uħjar u maħdġa jisum kuk vegetables pala frut, ikun diġa missuri. Sadan it-tant, nissiljaw s-sort fiex taġen jahraq. Nħorġu għam il-marinade nissiljawa, kien kemm olive oil, nistgħu naqa' koriander fit-taġin biex jieħu naqra t-toma, nissiljawa mit-truf kollha, nar jaħraq u mpoġġuha l-forn għal qisu 4 minuti ġu forn qawwi. Sa dan it-tant naqbdu l-tazzi li ħanagħmlu t-tuna ġo fihom fejn nitfgħu naqa' sirip milli baqa' minn ta' ħjar u minn ta' tadam bil-kardamom flavor ġo fih, nxarbuhom, nxarbu l-arinġ. Nitfaw it-tuna, it-taħli italjana tat-tuna bil-mango imħalta magħha. Kważi nimlew sa fuq. Nikkaverjaw b'mango kuli u wapurre tal-mango stess u it-tazza huwa lest. Il-marinate it-tuna jtiġi lesta. Sa dan it-tant il-noħorġu biex ispat mill-forn, nserħuha naqra u nikkarvjawha. L-ewwel li ma nagħmlu nitfgħu l-ħjar bit-tadam imsajjar fil-platt fejn qabel nistrenjaw ħsew ħabba ma jħorġ ħafna sirip minn ġo fih. U mbagħad nipplejsjaw il-pixxi spat fuqha. Niggarnixxaw daqsxejn ħjar moqli u daqsxejn beetroot reduction bħala sos biex jiggarnixxa l-platt. Sajjar ferm tajja. Ġusi ħafna. Ġusi ħafna. U l-vegetables, il-ħaxix li għandu miegħu jidru li huma msajrin ġo sira. Ħellu. Qed intuhom ħellin, eh? Ħellu li jmur ħafna mat-tomma tal-ħuta partikolari. Għasabħali għet t-tuma ħelwa ta' tuna, mango, vera appetitosa. Mango jt ja t-tuma speċjali, eh? Tiriti kollu ovvijament imbit tajjeb ukoll fatt. Infatti llum ġibna sigla xagħlone. Il-kelma Ziegland hija Ziegland Għawdex. Din hija pjanta indiġena Għawdex. Pjanta selvaġġa żgura. Għamma fjuri zaħr, soffor. Għanna ftit Malta, ma Malta ftit ħafna. Għawdex s-siba, s-siba komuni ħafna. S-siba komuni ħafna.
tista' tiegħu wkoll il-palat. Frott tropikal, bħal-mango wkoll. Chardonnay ki partieni ħafna ma' dal-ikel. Tal-but. Ja ma' sibla diġi bija. Diġi ma' użaj ki ta' diġi ma'. Ija ċitla bija salvaġa. Bela għodex, nama fjuri zar, sofor. Le, siba komuni ħafna. Ħafna siba komuni. Zmina wissu. Tibna najdu l-għal-vendemja għana, jgħu l-ġbir tal-enef. Għal-bikri, ħelu, najdu li ħaxxen, imma it-toma li kellu, ħelwa li kellu, xi ħaġa inkredibbli. Balanċjata tantajja. Dak li nbitu għadha xej aċċedus, allura jekk wieħed kontra lieħor. Inħoloq bilanċu? Bilanċ. Tajjeb, noħdu daqs xejn bid ieħor, Petri. Ha? Cheers. Cheers. Bekk wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor Mr. Fisherman, niltaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla.